Il-pandemija tal-Covid-19 kienet l-akbar test li r-Repubblika ċkejkna tagħna kellha taffaċċja, fejn bħal missirijietna li sabu kien fix-xelters fi żmien il-gwerra. Aħna sibna kien f'darna, anke jekk ħafna mill-egħżeż affarijiet għalina ma bqgħux possibbli. Dan kitbitu Mart il-Prim Ministru Lydia Abela f'opinjoni li ppubblikat fil-gazzetta Malta Independent on Sunday, bit-titlu Together for a Better Tomorrow. Dr Abela żedet tgħid kif ħafna baqgħu sorpriżi li Malta ma krollax fis-sitwazzjoni, hekk kif l-iżgħar stat fl-Unjoni Ewropea baqa' bl-anqas rata ta' mortalità u kellu l-anqas pressjoni fuq il-kura intensiva. Hawn fakret ukoll kif il-Prodott Domestiku Gross nazzjonali kiber b'mod pożittiv, xorta waħda fl-ewwel kwarta din is-sena, u r-rata ta' qatt xorta baqgħet tanqas mill-medja storika. Dawn ma kinux riżultati li ġew b'kombinazzjoni saħqet Mart il-Prim Ministru, hekk kif Malta reaġixxiet baqal tul il-pandemija u kulħadd ħadem flimkien. Issa tgħid Dr Abela għandna niffukaw fuq il-futur u dak li qed irridu niksbu. Fakret kif l-amministrazzjonijiet laburisti dejjem kellhom lan li kulħadd igawdi l-prosperità. Priorità li għandha tibqa' wara l-Covid-19. Hawn semmet il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika li ħabbar il-Gvern dan ix-xahar li jiffoka fuq il-ħolqien tal-impjiegi u għajnuniet lill-familji u n-negozji. Dan ser jippermetti għall-ekonomija li tikkrea l-prosperità għal kulħadd b'mod ġust u biex Malta tibda fażi ġdida fil-progress li qed tagħmel. Lydia Abela temmet bi frażi sempliċi iżda b'saħħitha. Jekk naħdmu flimkien, nibnu għada aħjar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jixxandru fuq One permezz ta' One Play.